Ajruplan tal-Forzi Armati ta' Malta sarlu restawr estensiv wara madwar 24 sena jintuża mill-piloti Maltin. Il-BN2T Turbine Islander jintuża primarjament sabiex jissorvelja l-ibħra Maltin brabta ma' nfurzar tas-sajt u tiftix fost affarijiet oħra. Wan jużar il-hangar tal-Forzi Armati ta' Malta li fih jinżamm dan l-ajruplan li l-ħadd l-adda wasal mill-Ingilterra wara li tlestilu restawru xogħol estensiv li ħa madwar 10 xhur. Hekk kif segwejna mill-qrib dan l-ajruplan li huwa l-eqdem inġenju tal-ajru li jifforma parti mill-flotta tal-ajruplan tal-Forzi Armati u li għadu jtir, tkellimna mal-Kaptan Maverick Sherry li huwa wkoll uffiċjal tekniku u spjeganna kien forsi equipment li kellu. Għalkemm forsi kienet taħdem u hekk qed tifhem però jinħass li jsir ċertu upgrades biex tkun tista' topera dejjem aħjar. Il-Kaptan Sherry spjega li fil-faċilità li fih twieled dan l-ajruplan dik ta' Britain Norman saru 3 affarijiet prinċipali tul dan il-proċess ta' restawru titjib. Fost oħrajn, fil-fatt saritlu spezzjoni u tibdil fil-strutturi ta' barra minħabba li biżmien il-materjan tal-ajruplan beda jiddeterjora anke minħabba l-elementi ta' gżiritna u peress li fuqu jinġema' il-meħ tal-baħar. Barra minn hekk kienet dera ġdida minn barra li wkoll saret b'żeba' apposta biex jiġi protett il-ħadid ta' barra. Fl-aħħar ukoll saret l-avionics upgrade fil-cockpit, għamlu dik li jgħidu glass cockpit. Glass cockpit hija fejn inti l-avionics tiegħu meta jgħidu l-electronics tal-aeroplan ġew upgraded għażminietna iktar tal-lum użajna għandna equipment tal-Garmin illi daw ovvjament jgħinu l-pilots joperaw b'mod iktar effettiv u jżidulhom l-effiċjenza tagħhom u jkun jista' jikkontrolla l-ajruplan sew b'mod iktar sempliċi. Il-Kaptan Sherry spjeganna wkoll li issa li dan l-ajruplan jinsab lura fi gżritna u huwa lest biex jirritorna lura l-ħidma qed isir it-taħriġ neċessarju lil bdoti sabiex jiġu marfa u mal-min jużaw l-affarijiet ġodda li jinkludi l-ajruplan b'riżultat Bdejna l-upgrade dejna wkoll inħarġu t-technicians tagħna biex ikunu iktar familjari, speċjalment avionics ġodda, so rridu jkunu ovvjament rom il-kors neċessarji biex jaħdmu fuq biex l-ajruplan jkun jista' jinżamm itir.